tħarsux lejja daqs li kieku għandi l-pesta, daqs li kieku jien xi kriminali. Qabel tiġġudikawni, araw sew x'inhi l-istorja tiegħi. Jisimni Joanne. Meta kelli 15 sena bdejt noħroġ ma' sħabi tal-istess età tiegħi. Kont għadni l-iskola, u għalhekk kellix nistudja ħafna. Biss fit-tmiem il-ġimgħa kont insib ħin iddeverti wkoll. Meta spiċċajt l-iskola sekondarja għamilt l-eżamijiet u mort tajjeb ħafna fihom. F'moħħi kont qed infassal pjan għal ħajti. Nkompli nistudja ftit ieħor biex insib xogħol tajjeb u aktar il quddiem nibni familja. Fis-sajf ta' bejn il-Form 5 u s-6 Form intqajt ma' Ruben, ġuvni mir-raħal tagħna, li kien xi 3 snin ikbar minni. Kont inni nafu, ma qatt ma kelli interess fih. Sakemm darba stidinni għal drink u jien aċċettajt. Bdejna noħorġu flimkien, iżda meta kienu saru jafu l-ġenituri tiegħi għamlu li xenata. Għalluli li kont għadni żgħira wisq, se nirrovina ħajti. Qalbi ħessejta ħirġa, meta ndunajt li ma jridunix aktar nintaqa' ma' Ruben. Kunt sirt inħobbu u nemmen li ankaw, bqajna nintaqgħu bil-moħbi u darba ddeċidejna li nagħmlu xi ħaġa biex inġel ġenituri tiegħi jibdlu fehmthom. Ftemna li nġibu tarbija fid-dinja, tarbija tiegħi u tiegħu biss. Għamilna dak li ġiena f'moħħna. Meta għedna li l-ġenituri tagħna ħaduha bi kbira. Ommu missier Ruben rridu jżommu t-tarbija, imma ommi u missieri bl-ebda mod ma rridu jafu. Qablu li għandha titwielet u tiġi adottata. Kont għadni taħt 18 sena u ma staġ niddeċiedi għalija nnifsi. Kelli 5 xhur tqala meta ħessejt u ġieħ kbir. Kelli korrament, tlift it-tarbija. Ommi u missieri ferħu. F'għajnejhom rajt sodisfazzjon. Meta laqt 18 tlaqt mid-dar bla ma kont naf fejn sejra. Għand min ser norqod, xi importani, ħlift l-impattijielhom. Ktibtilhom ittra u ħallejt għad-dar. Meta huma ma kinux hemm, naf li feċċewni u riduni mmur lura, missa kelli l-età tiegħi u ma setgħux iżommuni. L-unika post fejn sibt kienet id-dar ta' waħda prostituta. Forsi kieku fittixt ftit aktar xortija, kienet tkun aħjar. Għall-ewwel ġimgħa kollox wartu żgħar, iżda kemm żeddum tiekol u tixrob ta' xejn. Dik li offrit li saqa' fuq rasi, issa offrit li wkoll ix-xogħol. Bdejt naħdem jien ukoll f'dik id-dinja li ma tafx limiti. Għaddejt 15 sena f'dik il-ħajja u meta ħassejt li nixtieq insib xogħol mit-tnejn sal-ġimgħa f'xi fabbrika, sibt il-bibien kollha magħluqin. Ftit ilu ġejt wiċċ imbiċċ ma' Ruben, dak li kont inħobb żużiti, u waqaf ikellimni. Qalli li hu illum iżżewweġ u jinsab kuntent ma' martu u ż-żewġ uliedu. Imma qalli wkoll li ħajprova jsib li xogħol fejn jaħdem hu. Illum huwa l-jum fejn irbaħt l-inġustizzji u d-diskriminazzjoni kollha li saru miegħi. Illum tħarsux lejja bħala Joanne, il-mara ta' triq, imma bħala Joanne, il-ħaddiema onesta. Illum arawni bħala Joanne li difnet il-passat u bdiet ħajja ġdida.